Il-ground sportiv ta' Siġġiewi b'dera ġdida u moderna wara interventi ta' manutenzjoni u titjib mid-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi biex xogħlijiet issaħħet is-sigurtà, l-funzjonalità u għola l-livell tal-faċilitajiet għall-użu tal-komunità, kif spjega l-President ta' Siġġiewi FC Rodrik Farrugia. Din l-għajnuna hija imprezzabbli għan-nursery tagħna kemm il-lat finanzjarju għax ovvjament aħna bħala klabb ikollna bżonn dawn l-għajnuniet. Li tirriżulta wkoll faċilitajiet aħjar fejn jilagħbu tfal tagħna u anke il-ġenituri li jħossuhom li qed jibgħatuhom post safe, modern u irranġat kif jistħoqlu. Ix-xogħlijiet inkludew l-installazzjoni u manutenzjoni ta' chain link fence u soft net, kif ukoll it-tisħiħ tal-irbit tagħhom biex tkun żgurata struttura aktar soda u sigura. Dan l-intervent jikkontribwixxi għal ambjent aktar protett ta' tfal li jattendu n-nursery u għal operati iktar effiċjenti tal-faċilità. Barra minn hekk twettqet ħidma ta' waterproofing fuq id-dressing rooms biex ikun evitat dħul ta' ilma u ssir protezzjoni aħjar tal-istrutturi. Saru wkoll xogħlijiet ta' manutenzjoni fuq ix-xadba ewlenija tal-ground, kif ukoll il-manifattura u l-installazzjoni ta' bollards ġodda li jsaħħu l-kontroll tal-aċċess u s-sigurtà fiż-żona. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal li x-xogħlijiet jiffurmaw parti mill-impenn kontinwu tal-Gvern biex inżammu jitjiebu l-faċilitajiet pubbliċi fil-lokalitajiet. Irrimarka li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi jibqa' impenjat biex ikompli jinvesti fil-manutenzjoni u t-titjib tal-faċilitajiet pubbliċi madwar il-pajjiż biex dawn ikunu aktar siguri, sostenibbli u adegwati għal bżonnijiet tal-komunitajiet lokali.